more parties every weekend. Jiena Raymond Sant min Rabat. Il-laqam tagħna ta' nqajjed għajn għax lajn li huwa wisfel hawnhekk l-imdina wisfel għajn tal-ilma. Dik lajn tmur wara d-dar tan-nannu u il-post ta' nqajjed u aħna ta' nqajjed. Jiena tlajt mill-Ħamrija għax għandna bdiewa u familja kbira aħna ta' 17, 10 subien u 5 tibniet. Għandi 5 l-Awstralja subien u 5 Malta. Bħallum sena kont l-Awstralja jiena. Melbourne, Sydney. More parties every weekend. U għand il-ħaxiq ġara minn tiegħi, il-larinġ, vitamini, dal-frott kollu minn tagħna. Aħna razza kellna ħafna frott qabel. Illum jiena xi noħobb is-siġar, immu nħawwel, ara missieri qabel miet 9 snin ilu kien nannu ta' 55 u bużnanu ta' 55. Kieku missieri għadu ħaj illum għandu 100 sena. Għandi ġiġ tfal, tifla u tifel, it-tifla għandha tifla ta' 3 snin. Emma, jekk ikunu hawnhekk ejjew tistgħu tuħdu xi ħaġa free minn għandi. Jiena hawnhekk inbiħ ħafna turisti, bajtar, siġar ikolli minn tiegħi. Jiena nkabbar is-siġar kollox minn tiegħi mill-għalqa.